L-ammont ta' persuni li qagħdu f'lukandi jew tip ieħor ta' akkomodazzjoni kollettiva żdied b'1.8% fit-tielet kwart ta' din is-sena meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wriet li bejn Lulju u Settembru li għadda kien hemm qrib is-600,000 ruħ li qagħdu f'lukandi fost l-oħrajn. Dan filwaqt li l-ljieli li tqattgħu qabżu 3,200,000. L-ikbar ammont tal-ljieli li tqattgħu minn persuni kienu f'lukandi ta' erba stilel. Fil-fatt fit-tielet kwart tas-sena l-ljieli f'lukandi ta' erba stilel ammontaw għal ftit aktar minn 1.5 miljun li jfisser kważi n-nofs tal-ljieli kollha reġistrati. L-ammont medju tal-ljieli li qattgħu persuni f'lukandi laħqet ftit aktar minn 5 ljieli. F'Malta biss l-ammont ta' persuni li qagħdu fil-lukandi żdied b'2%. L-ammont ta' persuni li qagħdu f'lukandi fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena qabżu l-1.5 miljun, żieda ta' 0.2% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. L-NSO spjega kif Settembru li għadda kien hawn 214 l-akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi fost l-oħrajn. Dawn kellhom il fuq minn 18,000 kamra tas-sodda biex jakkomodaw primarjament lit-turisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.